Ikomplu żjara tal-Partit Nazzjonalista fost in-nies bil-jum ta' tlieta jkun dedikat kompletament għall-bdiewa s-sajjieda u r-raħala mċin żjara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal b'dawn il-ħaddiema tal-id li huma kruċjali għall-ekonomija Maltija u biex jasal fuq il-mejda ta' djar tagħna il-prodott bnin lokali. Se nkunu l-vuċi tagħkom kif ħankunu wkoll il-vuċi tas-sajjieda u tar-raħala li ltqajna magħhom ukoll u ddiskutejna magħhom. Aħna nemmnu fikom, nemmnu li jintom il-pilastri tal-kwalità tal-ikel bnin, frisk u Malti f'pajjiżna. Bernard Grech fisser kif il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fl-irwoli tant importanti tal-bdiewa s-sajjieda u r-raħala kemm fuq il-Gżira Maltija u anke dik Awċija. Aħna nemmnu fl-importanza tas-sigurtà tal-ikel f'pajjiżna. Nemmnu illi l-bdiewa, is-sajjieda u r-raħala huma indispensabbli għal dan. Il-Partit Nazzjonalista dejjem ta' appoġġ lir raħala u l-bdiewa u kien magħhom mhux biss fil-protesti iżda fuq kollox bil-proposti li tressqu waqt l-istess protesta u li qed jitressqu quddiem il-Parlament Ewropew. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien huwa determinat li jibqa' qrib dawk li jipprovdulna il-frott il-ħaxix, il-laħam u l-ħut frisk u prodott lokali li jkun san u sigur.